Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. L-għodwa t-tajba, nilqakom għal-Quddisa tal-lum immexxija minn Monsignor Charles Cordina, il-Vigarju Episkopali tas-Segretarjat tad-Djakonija fl-Arċidjoċeżi ta' Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Fl-isem Ġesu nilqakom għal din il-laqgħa tagħna miegħu f'din il-Qudiesa. Illum mod speċjali jew ninaqdu mal-Papa mal-isfijiet tagħna fit-talba li qed jagħmlulna li din il-ġurnata ngħixuha b'naqra ta' sagrifiċċju. Bl-astirenza tagħna mill-ikel, billi nagħmlu din is-sawma. Ħalli ninaqdu verament il-kol bħala nsara biex nitolbu għal paċi fid-dinja. Dan l-inkwiet li qed ikollna bil-gwerer f'diversi postijiet u li fiha qed ibatu ħafna nies. Jew noffru din il-Qudiesa b'dan l-iskop. Illum il-Knisja tixtieq tlaqqana wkoll ma' Sant Ignazju ta' Antiokkja, dan kien jgħix fl-ewwel żminijiet tal-Knisja, kien it-tielet isqof ta' din il-belt ta' Antiokkja li kienet waħda mill-bliet prinċipali tal-Imperu Ruman flimkien ma' Ruma u Alessandria. Dan l-isqof ħallilna ħafna speċjalment l-ewwel l-eżempju tal-ħajja tiegħu. Kien bniedem anki ta' sagrifiċċji kbar u kien ħobb jagħmel penitenza fil-ħajja tiegħu. Però mbagħad ġie kundannat għal mewt, però interessanti li l-imperatur il-kundanna tiegħu qal irid joħodha f'Ruma billi jiġi tiekel mill-annimali. U fil-fatt fil-vjaġġ tiegħu, ovvjament eskortat bis-soldati, sa Ruma kiteb waqt li waqaf diversi postijiet fejn kien hemm komunitajiet insara, kiteb 7 ittri li huma verament ittri sbieħ, biħsibijiet sbieħ dwar l-għaqda fil-Knisja, dwar il-fedeltà tagħna lejn l-isfijiet tagħna u dwar anki din il-ħajja sabiħa li rridu ngħixu ta' Ġesu. U fejn hu wera li jixtieq li l-insara ma jżommuhx milli imut, milli jingħata lill-annimali biex imut ħalli jkun jista' jingħaqad ma' Kristu laħab. Ejjew nitolbu lil dan il-Qaddis li jkollna din l-imħabba kbira lejn Ġesu fil-ħajja tagħna. Nagħtu bidu għal din il-laqgħa tagħna ma' Ġesu, ngħidu grazzi lil Alla ta' dak kollu li qed jagħmel magħna. Nitolbu ħjejna ħalli ngħixu din il-ġurnata fil-grazzja tiegħu. U nitolbu wkoll jadirna fid-djufijiet tagħna. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaffrinna d-nobitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti żejjen il-ġisem qaddis tal-Knisja tiegħek bl-istqarrija tal-qaddisin martri. Atina lill-martirju glorjuż li qegħdin infakru llum ikun għalina ta' għajnuna qawwija kif ħabbar għal dejjem fis-sema lil Sant Ignazju ta' Antiokkja bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu
għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għarri mill-littra ta' San Pawl Apostlu lir-Romani. Eżis, jiena ma nistħix mill-Evanġelju, għax l-Evanġelju u qawwa ta' Alla għas-salvazzjoni ta' dawk kollha li jemnu. L-ewwel il-Lut u mbagħad il-Griegi, u fih tidher il-ġustizzja ta' Alla minn fidi għal fidi, skont ma hemm miktub. Il-ġust jgħix bil-fidi. Il-korla ta' Alla tidher nieżla mis-sema fuq il-ħażen u l-inġustizzja tal-bnedmin li jżommu l-verità mjassra bl-inġustizzja. Għax dak li wieħed jista' jarraf minn Alla kien, iva ġie irrivelat lilhom, Alla stess urihulhom. Il-kobor tiegħu li ma jidirx, jiġifieri s-seta tiegħu ta' dejjem u d-divinità tiegħu, huma setgħu jarfuh sa mill-ħolqien tad-dinja permezz tal-ħlejjaq u għalhekk m'għandhom ebda skuża. Imma qatt lil Alla rfuh huma lataw ħġieħ ta' Alla li hu u lanqas raddewlu ħajr. Għall-kuntrarju, moħħhom intilef fil-bluqa u qalbhom bladen iddalmet waqt li rridu jagħmluha ta' urrief, blieħu u bidlu l-glorja ta' dak Alla li ma jintemx masura u xbija tal-bniedem li jintem, tal-asafar, tal-bejjem berba saqajn, tas-srieb. U għalhekk Alla rħihom għal ġibdiet ħżiena ta' qalbhom biex niġsu u waqgħu flajb ta' ġisimhom stess bejniethom. Il-verità ta' Alla bidluha ma' gidba u taw il-ġieħ u l-qima tagħhom lil-ħlejjaq flok ma tawhom lil-ħallieq li jkun imbierek għal dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Ismewwiet ixandru l-glorja ta' Alla. Flimkien? Ismewwiet ixandru l-glorja ta' Alla. Ismewwiet ixandru l-glorja ta' Alla. Emil idejh tħabbar il-firxa tas-sema. Jum lill-ieħor jagħti l-aħbar, lejl lill-ieħor iwassal it-tarif. Flimkien? Ismewwiet ixandru l-glorja ta' Alla. Ma hemmx aħbar u anqas kliem. Ma hemmx leħen li ma jinstemax. Ma l-art kollha jasal leħenhom. Ma d-dinja kollha jinxteret kliemhom. Flimkien? Ismewwiet ixandru l-glorja ta' Alla. Il-kelma ta' Alla jħajja u qawwija, tarbel il-sibijiet u l-femiet tal-qalb. Il-mulej ma'kom Jek ukoll. qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien waqt li Ġesu kien qed jitkellem, wieħed Farisew stiednu għandu għall-ikel. Daħal għandu u qagħad bil-qiegħda. Imma l-Farisew staġeb meta rat li qabel xejn ma nħassilx skont ir-riti ta' qabel l-ikel. U l-mulej qallu, u issa intkom il-Farisej, intkom tnatfu t-tazza u l-platt minn barra, iżda minn ġewwa intkom imlijin bis-ser u l-ħażen. Kemm intkom bla moħħ? Min għamel in-naħa ta' barra, ma għamilx ukoll in-naħa ta' ġewwa? Melatu karità minn dak li hemm ġewwa u taraw kif kollox ikun ilkom nadif. Din hija il-kelma tal-mulej Ġesu, tifħir. Jien uħoss li din il-laqgħa tagħna ma' Ġesu hekk dejjem hija xi ħaġa interessanti li tista' tgħinna hekk intejbu l-kwalità tal-ħajja tagħna. Hekk kullum Ġesu qed jaqbad ma' xi ħaġa li naħseb li aħna għandna ftit tendenza li naqgħu fiha. Il-fatt li nkunu nixtiequ nidru sbieħ minn barra, li nimpressjonaw. Li ħafna drabi naqgħu fl-artifiċjalità, fis-superfiċjalità. Jiġifieri l-importanti kif nidru. U naħseb li din hija tentazzjoni kbira lina lkoll.
fil-fatt indunaw kemm aħna nagħtu każ kif nilbsu, kif nidru, il għaliex nemmnu li d-dera tagħna importanti. Però mbagħad jien fil-ħajja tiegħi, jien dak li vera jien, f'ġewwa hemm ġenwinità, sinċerità, tjubija. U kif qal Ġesu, mill-milja tal-qalb jitkellem il-fom. Aħna dak li jkollna f'qalbna noħorġu fil-persuna tagħna, fil-ġisem tagħna, dan li jgħinna biex inkunu differenti, imma dan inġibuh daqskemm kif fil-fatt anki tant tajjeb qal San Pawl ma nisħix mill-Evanġelu għax l-Evanġelu u l-qawwa ta' Alla għas-salvazzjoni ta' min jemmen. U din hija s-sabiħ li jiena meta qed naċċetta lil Ġesu permezz tal-kelma tiegħu qed inħallih jibdilli l-kwalità tal-ħajja tiegħi. Qed inħallih jgħinni nikber fit-tajjeb. Qed inħallih jgħinni inkun nies quddiem in-nies. Jiena nieħu pjaċir meta fil-fatt ikolli l-funerali u speċjalment tkun tista' toffri il-persuna li tkun mejta għall-eżempju tan-nies għax ikunu jafu kemm din il-persuna kellha kwalitajiet sbieħ u kemm grazzja kbira kif jgħid il-Papa Franġisku. Aħna għandna ħafna qaddisin ġirien tagħna u forsi mhux dejjem nindunaw bihom. U dan is-sabiħ għaliex ħafna min-nies li aħna nkunu qed ingawdu fil-ħajja tagħna ikollhom ċertu tjubija fil-ħajja, ċertu ġenerożità, ċertu karità, ċertu maħfra, ċertu ġenerożità, jkollhom ħafna kwalitajiet li tinduna li jistgħu joffru xi ħaġa differenti fil-ħajja tagħhom. U naħseb li Ġesu hawnhekk għalhekk fil-Vanġelu llum qisu ma' dan il-Fariżew li jistiednu fl-aħħar mill-aħħar da stiednu għandu. Però mbagħad iddispjaċih Ġesu li m'għandux dik is-sinċerità fil-ħajja tiegħu. Li iktar jagħti każ tal-affarijiet minn barra, tal-ċerimonji, tar-riti, u mhux dak li hu importanti. Nhar il-Ħadd jien fil-Vanġelu tal-Qudiesa qatitna ħafna. Meta Ġesu stieden wara li l-ewwel ma marrux in-nies u basta kulħadd u daħlu ħafna nies. U daħal is-Sultan għal Ġesu u raw wieħed li ma kienx libes għal festa t-tieġ. U Ġesu jgħid li dan is-Sultan ħares lejh. L-ewwel qed indirizzah b'ħabib interessanti. Tfakkarni meta anki lil Ġuda se jbusu biex jitradih u ndirizzah bħala ħabib. Jiġifieri jibqa' Ġesu joffrina l-imħabba tiegħu minkejja t-tradimenti tagħna. Però mbagħad anki lil dan bħalma qal lil Ġuda qallu ħabib, kif qiegħed hawn inti? Ira li dak mar imma ma kienx ippreparat, ma kienx sinċir minn ġewwa. U din jista' jiġri lilna li aħna nistgħu nipparteċipaw fil-Qudiesa pereżempju u ma nkunux denji ta' din il-preżenza ta' Ġesu għax il-ħajja tagħna minn ġewwa ma mhux minn barra, forsi minn barra jarawna bħala nies twajbin u bħala nies sbieħ u bħala nies dħulin u bħala nies dan, imma mbagħad m'għandniex intenzjonijiet retti. Ma nkunux verament f'dak li sinċerament qed noffru minn barra. Anzi ħafna drabi dak li nagħmlu biex japprezzawna n-nies, biex waħruna n-nies, biex iġibuna n-nies. U din Ġesu qed jipprova jgħinna noħorġu minnha. Ħalli aħna nibnu l-ħajja tagħna fuq xi ħaġa fis-sod u fuq xi ħaġa sabiħa. Jekk nitolbu lil Ġesu jgħinna ħalli nkomplu ntejbu l-kwalità tal-ħajja tagħna. Ħalli verament aħna fil-ħajja tagħna inkunu nħallu Ġesu kif nerġa' ngħid qal San Pawl fit-tieni qari, inħallu dan l-Evanġelu tiegħu, din il-kelma tiegħu li tibdilna. Għax meta naċċettaw il-kelma tal-Alla narfu l-verità. U l-verità teħlisna. Il-verità tgħinna biex ngħixu verament nies li kapaċi iva nippreżentaw ruħna quddiem l-oħrajn, però bi kwalità sabiħa. U meta n-nies jagħmlu magħna jindunaw ma' min qed jitkellmu. U dan is-sabiħ anki ta' meta Ġesu qed jgħinna biex il-kwalità tagħna tkun fl-aħjar billi nkunu qaddisin. Hekk ninsabu fil-preżenza ta' Alla, dan Alla li jħobbna li jixtieq ilna l-ġid, jew induru lejn dan Alla li jħobbna u nitolbu ħjejna u l-proxmu tagħna. Hekk biex xieraq li llum nitolbu għal paċi fid-dinja, hekk nitolbu ħalli verament il-mexxija tal-ġnus bi sforz kbir u b'ġenwinità isibu soluzzjonijiet ta' paċi għal ġid tal-umanità nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Nitolbuk mulej għal-Papa u l-isfijiet tagħna fosthom l-Arċisqof tagħna li qegħdin miġburin Ruma għas-Sinodu biex dan il-mument ikun ta' grazzja għall-Knisja fil-mixja tagħha ħalli verament aħna l-insara jkollna dawl
fuq ix immexxu l-ħajja nisranija tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Buk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li jinsabu fit-tbatija, muġuwa, fl-inkwiet, biex int mulej tieqaf magħhom u tagħtihom li jsibu min jgħinhom biex itaffu t-tbatija tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għat-tfal u għas-żgħażagħ tagħna ħalli tgħinhom jiskopru dejjem iktar din l-imħabba tiegħek għalihom u jwieġbu b'ġenerożità għal dak li titlob minnhom għal ġid tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li qalulna biex niftakru fihom fit-talb tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-eżiż mejtin tagħna. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Qegħdin fix-xahar ta' Ottubru ejjew induru lejn il-Madonna u nitolbu tieqaf magħna u tieħu ħsiebna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbu biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej din l-offerta li bil-qima kollha qegħdin nagħmlulek kif oġbok tilqa' s-sagrifiċċju ta' ħajtu li offrilek l-Isqof San Injazzju ta' Antjokja li fil-martirju tiegħu sejjaħ lilu nnifsu qamħ ta' Kristu, maġun f'ħobb safi bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nisu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwew xieraq. Sewwew xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullu mkien ngħidulek grazzi. Għall-Sant Injazzju, għall-martirju għall-istqarrija ta' ismek, biex bħal Kristu b'demmu jagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-aġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha, sewwa sew fejn hemm id-dajjef u s-saħħa ħmeu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixed għalik permezz ta' ibnek Ġesu. Għalhekk flimkien mal-anġlu mal-qaddisin, aħna wkoll flimkien magħhom nixtiequ bil-qalb ngħidulek Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawwiet u l-art mlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-ola tas-smawwiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, Osanna fl-ola tas-smawwiet. Qaddis tas-sewwint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' ibnek Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex min rajh ibati ħal ħobs radlek il-ħajr qasam
ta' li disċipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħa l-kalċi reġarat il-ħajr ta' li disċipli tiegħu u qal: ħudu u bixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxeret għalikom u għall-bledmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan li għanna fostna issa huwa Ġesu li ben Alla li b'imħabba qed joffri lilu nnifsu f'din l-Ewkaristija mqadsa. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Noffrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċakon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Aqgħadha fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu, l-isfijiet, is-saċerdoti, ir-reliġjużi, il-persuni konsagrati, il-miżżewġin u l-imamlin kollha. Ftakar fil-familji tagħna. Ftakar fil-morda tal-familji tagħna. Ftakar fil-mejtin tal-familji tagħna. U fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawla tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għata lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqaddsa Alla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' Sant Ignazju ta' Antiokkja u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejju npoġġu l-fiduċja tagħna f'dan Alla l-missier li jħobbna u li jixtieqilna ġid bit-talba li għallimna Ġesu. Bissierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ejda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna d-nubitna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem bid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek, nħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn nobitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha slim u laqda li jien trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom U miegħek ukoll. noffru lil xulxin il-paċi tagħna. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha minn kull ħasen. Somni dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninferet minnek. Dan hu Ġesu
li qed joffri lilu nnifsu f'din l-Ewkaristija mqazza. Ħinin aħna li ġejna mistiedna biex nirċevuh ġewwa fina. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Grazzi, Sinjur Alla, waħfir li, Sinjur Alla. Nitolbu. Tqarbinna mulej bil-ħobs tas-sema, aħna u nfakru d-daħla ta' Sant Ignazju ta' Antiochja fis-sema. Qawwina b'dan il-ħobs biex jagħmilna nsara tas-sew fl-isem u fil-emil. Bi Kristus Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Issa li wsanna fit-tmiem il-qoddisa ċċelebrata minn Monsinjur Charles Cordina, infakrukom li s-sid volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Scicluna jinsab għal-beħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq is-sit knisjadotenti/Kelma ta' Ħabib. Grazzi tal-naqattu magħna, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' tal-btana eħresina u qafmana, glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti omna,
għalik isma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru tad-tbatija, meta Sidna Ġesu mar fil-ġnien tal-Ġetsemani u hemmhekk ereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru l-minuħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Sliem għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Sliem għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Amen. Santisma uri li inti jomna għalik isma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tad-tbatija, meta lil Sidna Ġesu rabtuh ma' kolonna u sawtuh. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru lill-minuħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sliem għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u
unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missir, l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Amen. Santisma urina l-inti omna, għalik isma talbtana, Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna ħlisna minna tal-infen. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet mistelu ta' tbatija, meta l-sidna Ġesu poġġewlu fuq rasu kuruna ta' xewk. Missierna li jinti fis-smawiet titqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna palma naħfru lil-minuħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria Amen. l-Missir, l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Amen. Santisma urili għal-inti omna, għalik isma talbtana, Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, ħlisna minna tal-infen. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba misteru ta' tbatija, meta sidna Ġesu ġie mobbi bl-ewda tas-salib. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek ikun li trid kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna palma naħfru l-minuħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bli grazza li għal-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa,
Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria Amen. al-Missir, il-Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma u l-inti jomna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina li tikuni bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi għaffrinna d-nubitna, eħlisna minna tal-infen, u l-ġenna l-erwih kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħabes misteru tal-tbatija, meta Sidna Ġesu ġie msallab fuq salib u wara 3 sigħat ta' agorija miet fuq. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid inti kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, wala daħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria Amen. al-Missir, il-Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slima għalik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewa u tamatana. Slima għalik li kinajtu li xaħna turufnatu li teva. Dilek nitnedu aħna nikpu nofu f'dal l-wit ta' dmuħ. Ejja mela fukata tagħna dawwalina u krajnietiek tal-ħnina. Urina wara dan it-trufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek, u ħanina, u pija, u ħelwa, u Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-art.
Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima għalik Marija, bli grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla, itlob għalina met-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Gloria amen. al-Missier, l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Għall-irbieħ tal-purgatorju, għatijom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom, Jistriħu fis-slim. amen. Mulej ħnina, Mulej ħniena, Kristu ħnina, Kristu ħniena, mulej ħnina, mulej ħniena, Kristu smana, Kristu ismana, Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal btana, Missier Etern Alla, ħenna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinità Qaddis Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' ġbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om il-ħnina, itlob għalina, Om tal-Grazzja Talla, itlob għalina, Om it-Tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-dusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, ammara tal-Ispiritu Sant, itlob għalina, ammara ta' kull grazzja, itlob għalina, ammara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-mitimbin, itlob għalina, farax tal-immigranti, itlob għalina, farax tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnistamna l-ewwel ħittiba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rosarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi d-nobijiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nobijiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nobijiet tad-dinja, ħenna lina, jitlob għalina għaddisom Alla, biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati li inna għaddija tijek moli Alla nitolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem, u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa, u ngawdu ilena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irasnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa, int laqwa fost il-qtajja tas-sema. Idfa bil-qawwa t'Alla fil-qieħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħsiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erbieħ. Amen. Amen. Talba lil San Ġusepp, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, li lek Alla fdalek lill-libnu, fik Marija tqedet il-fiduċja tagħha miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Om Qaddes Giuseppi, kun missiera lina l-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja, għalanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giusepp, Itlob għalina. San Sebastian, itlob Itlob għalina. għalina.
Sant Irrokku, itlob għalina, San Pawl Missierna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, Sant Ignazju ta' Antiochia, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazju Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, inkom għaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla lina. Nitolbu u Alla f'dan is-sagrament tal-aġeb ħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Ħatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fida bla qiegħda dak repetinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqadsa tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbirhom Alla Marija Santisma, imbirek l-imqadsa Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġnu Om, imbirek San Ġusepp Arus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.